Iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla Iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Monsinjur Carmelo Refalo. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Nilqawkom f'dan is-santwarju għażiż. Intom li ġejtu mill-bot, intom li ġejtu mill-qrib. Ejjew issa li tħallna l din l-Ewkaristija nidħlu fina nfusna. Il-kelma ta' Ġesu illum mhix ħafifa. Anzi, tolqotna fil-laħam il-ħaj. Ejjew nilqgħu propju dal-Ispirtu li qed jgħaqqadna flimkien familja waħda. Nagħtu bidu għal dil qudiesa billi narfu il-ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox li l-kom ħuti jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-klim bl-emil billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija. Ħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Flimkien, glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħaj għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi id-nubiet ta' dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek l-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int ħejjejt ġit li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret il-ħlewwa ta' mħabtek fi qlubna biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li mija kiexu jisaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien, il-prinċpijiet marru jgħidu lis-sultan ħalli jiġi maqtub Ġeremija
Għax b'dan il-kliem li qiegħed jgħidilhom, qiegħed jaqta' qalb is-soldati li fadal f'din il-belt u qalb il-poplu kollu. Tassew bniedem bħal dan mhuwiex ifittex il-ġid ta' dan il-poplu imma l-qerda tiegħu. U s-sultan Sedekija qalilhom: Araw, fidejkom hu, għax is-sultan ma jista' jagħmel xejn magħkom. U ħadu l-Ġeremija u xeħtuh fil-bir ta' Malakija bejn is-sultan li kien fil-bitħa tal-Assa. Imbagħad li Ġeremija niżluh bil-ħbula fil-bir. Ilma ma kienx fih imma ħama biss. U Ġeremija għodos fil-ħama. Ebed Melek ħareġ mill-palazz tas-sultan. Mar ikellmu u qallu: Sidi s-sultan, dawn in-nies ġiebu ruħhom ħażin f'kull ma għamlu lil Ġeremija l-profeta li xeħtuh fil-bir u dalwaqt imut bil-ġuħ għax ma baqax ħobs fil-belt. Is-sultan imbagħad ordna lil-Ebed Melek il-Kusi u qallu: Ħu miegħek 3 irġiel minn dawn u mur tella lil Ġeremija l-profeta mill-bir qabel ma jmut. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien: Mulej, fittexenni. Mulej, fittexenni. It-tamajt tama qawwija fil-mulej u nieżel ħdejja u samalajta tiegħi flimkien. Mulej, fittexenni. Min bir waħxi tellani, min qalb il-ħama u t-tajn. Fuq il-blat qed li riġlejja u saħħaħ li l-mixi tiegħi flimkien. Qed li fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħil lill-Alla tagħna. Ħafna jaraw u jintlew bil-biża' tiegħu u jittamaw fil-mulej flimkien. Jien fqajjar u msejken, għandi l-sidi jaħseb fija, inti l-għajnuna u l-ħelsin tiegħi, iddum xmatejni Alla tiegħi flimkien. It-tieni qari meħud mill-Littra lil-Lut. Ħuti, la darba aħna wkoll għandna madwarna sħaba hekk kbira ta' xhieda, ejjew inwarbu minna kull xkiel u kull dnub li malajr ifixkilna u b'qalbna qawwija nibqgħu niġru t-triq tal-prova illi għandna qudiemna. Inżommu għajnejna merfuwa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. U li flok il-għena li kellu qoddimu għata s-salib bla ma xejn qis l-għajb tiegħu. U issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron ta' Alla. Aħsbu mela fih illi għad għall-oppożizzjoni hekk kbira min-naħa tal-midinbin biex ma tejjewx u ma taqtgħux qalbkom. Sa issa fil-ġlieda tagħkom kontra d-dnub għad ma żammejtux hekk kiebes li wasaltu biex xerrittu demkom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr. Jekk joġobkom inqumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja, alleluja.
Alleluia, Alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu nar ġejt qiegħed fuq l-art. U kemm nixtieq li ġa qabad. Hemm ma'mudija li bija għandi nitammet. U x'dieqa għandi sa ma da jseħħ. Taħsbu intom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja. Lejn ngħidilkom. Imma l-firda. Millum il-qudiem 5 min-nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom. 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier. L-om kontra il-bint u l-bint kontra l-om. Om ir-raġel kontra mart bina u mart l-iben kontra om żewġa. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek. Ma nafġiex li jiġrilkom li tkunu tridu tgħidu il-verità, tkunu tridu tgħidu kelma jibsa, forsi biex tiftaħajn ibnek jew bintek, jew martek jew żewġek, u tella u tniżżel u tgħid knejdila ħatiħu għalija. Jekk se ngħidlu l-verità mhux se jiġi iktar id-dar. Intom il-Vanġellu tal-lum smajtuh qiegħed f'dik is-sitwazzjoni. Min irid jimxi wara Ġesu u min fil-ħajja tiegħu jagħmel dak li jrid Ġesu. Min irid iwassal il-ħajja ta' Ġesu se jsib min ifixklu. L-ewwel qari, forsi ma smajtuhx biżżejjed, lil Ġeremija kienu joboduh għax kien jismu Ġeremija. Jiġifieri. Niżluh ġobir bla ilma biex ma jisimgħuhx. Għaliex il-kelma tiegħu kienet il-verità. U lill-poplu x'in kien iwassallu l-verità kien jitħawwad. Mhux hekk ġralu Erodi minn Ġwanni l-Battista sa ma qatalu rasu. Tiftakruh? Għax ħin kien imur jgħidlu inti qiegħed f'relazzjoni ħażina. Dak kien imur u kien joqgħod jaħseb. U Erodja x'in it-tifla ħarġet tisfen setet talbitu parti kbira mis-saltna. X'talbitu? Ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Ħalli l-sienu il-vuċi tiegħu u Ġesu qed jgħidilna nar ġejt inqiegħed fuq l-art. Issa xi qed jgħid nar l-Iskrittura mqazza tgħid li Alla tagħna huwa bħal nar qawwi. U f'paġna oħra nsibu li Alla kellem lil Mosè minn siġra tan-nar bla ma s-siġra kienet qed tinħaraq. Interessanti. U dak in-nar il-preżenza t'Alla li jenna trid tippurifikana. Jien naħseb u ngħid ara kieku ngħid 5 posti u mur nisma' qudiesa u nipprova nġib ruħi naqa' sewwa imqar u nagħmel xi ħaġa hekk. Il-fidi mhux hekk. In-nar irid iġeddidna f'dik il-prova li tgħaddi min-nar. Iwa jġeddidna għaliex? Għax se jkun hemm firda paċi xtaqt inġejb imma ħajwaqqgħu kaċċajt x'in tgħidulhom ħadd tmur il-Knisja 2 kontra 3 u 3 kontra 2. Ħajwaqqgħu kaċċajt x'in tgħidulhom leqdej dmiri fuq ix-xogħol 2 kontra 3 u 3 kontra 2.
ħajwaqgħu kaċċajt x'in tgħidilhom li inti ma tibdilx il-żewġek u l-martek, onest jew onesta, ta' rispett. Mhux veru, da qed ngħixuh, da jgħaddu minnu żgħażagħ tagħna, da ngħaddu minnu aħna għall-verità u Ġesu qed jgħidilna paċi ġejt inġib fid-dinja. U kemm nixtieq, imma minħabba dal-messaġġ se jkun hemm min jgħaddikom, tagħtux qalbkom. U hemm magħmudija li bi għandi nitgħammet x'inhi dik ta' Ġwanni Ġoxmara l-oħra. Dik tad-demm x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ u hemmhekk tgħaddu minn kriżi, x'in jgħaddukom minn dbatija, x'in jeżiljawkom, x'in jaqtowkom. Għaliex? Għax intom ta' Kristu, għażiża Marti. Kif nista' ma ngħidlikx il-verità? Għażiż, u mbagħad il-ġenituri tagħna qed jgħid l-iktar relazzjonijiet intimi jinkisru. L-aħwa, l-omma binta, l-omma bina. Għaliex? Għax ikollha l-possibilità u l-gazz li tgħid isma' inti tibqa' ibni. Jien nibqa' nħobbok u niftaħlek għajnejk għax inti ibni. Imma ma nistax ngħidlek li qed sew jekk tittaqab, jekk qed tisraq li kull m'għandi, jekk inti bad kumpanija ħażina. Jien lilek nibqa' nħobbok għax inti ibni, int binti, imma jekk bad triq ħażina ma nistax inċabċablek u ngħidlek dik hija l-verità. Dan hu l-Vanġelu u nagħmlu kuraġġ anke meta jgħadduna mill-prova. Id-deb jgħadduh min-nar u ma' l-ebda nisrani jew xi ħadd li jippritka l-verità tista' tkun omm missier illi ma jkun skomdu. Però toqtawx qalbkom meta tkunu skomdi minħabba l-verità issa qiegħed miexi wara Ġesu. Meta kienet plain sailing hemm xi ħaġa klimkom għandu jkun iva, le, minu fietel nirriġettah l-Apokalissi. Ejju nkomplu hawnhekk f'riġlejn il-Madonna ta' Pino. U jkollna l-gazz nimxu kontra l-kurrent. Ħankunu l-ftit il-merħla ċkejkna li tkellem minna Ġesu, imma nkunu sewwa. Hekk nitolbu l-Madonna ta' Pino. Tafu hekk dil-kappella ħafna drabi kienu se jwaqqgħuha. Ġieli kienet ikkundannata, ġieli kienet qed taqa'. U hekk inħossu s-soċjetà tagħna. Imma l-Madonna ridet li dil-kappella ma waqgħetx biex hemmhekk insibu sħana tal-qalb tagħha ta' omm li tħobbna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art. Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġa fl-imkien mal-missier u tkellem f'hom il-profet. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiem. Fostna għandna l-Ġesu. Ejjew issa nitolbuh l-Ispiritu Santu. Aħna ma nafux nitolbu. Imma l-Ispiritu Santu li rċevejna fil-Magħmudija u l-Griżma sejjenna. Hekk nitolbu għal Papa Ljun, ir-raj spiritwali tagħna Anton, kull min se jippriedka,
kull min jiġi persegwitat ħabba l-verità, forsi anki intom il-ġenituri, jew l-uliet u l-ġenituri, in-nanniet. Hekk nitolbu lill-Alla biex ma nibżgħux ngħidu l-verità. Nitolbu ismana. Isiru trattattivi għal paċi u għalkemm ma jirnexxux għax aħna ma nkunux nafu x'hemm moħbi wara, aħna nibqgħu nitolbu biex ir-responsabbli mill-pajjiżi jieħdu ħsieb li kull tifel u tifla fid-dinja ikun jistgħu jgħixu fil-paċi u l-Madonna teħles lid-dinja minn dal-orrur li qegħdin naraw quddiem għajnejna. Nitolbu ismana. Għaw ħafna nies li huma morda, għaw ġenituri għandhom it-tifla jew it-tifel l-isptar. Għaw mamis li qed iġorru tarbija imma wkoll nisa li jixtiequ jsiru ommijiet. Kemm nies jiġu hawnhekk illum, ħafna minnhom qas ikunu jemmnu, imma jgħidulek x'in nidħlu nsibu l-paċi. Hekk jien nitolbu biex friġlejn il-Madonna, id-dinja, il-familja u qalbna isibu l-paċi waqt li ngħidula Qaddisa Marija Umma. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti tagħna bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofrulek lilna nfusna bil-ħajja bil-ferħ u n-niket tagħha, int ħatatina lilek innifsek bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq u niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej tajjeb ta' ġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Imma l-iktar illum waqt li nfakru r-rebħa tiegħek fuq il-ħażin, fuq id-dnub u fuq il-mewt. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruku bil-qalb, intennulek, Qaddisa. Ismewitu l-ar mimlija il-glorja tiegħek. Imbira il-ġej tisma. Osan flor tas. Qaddis tassew int mulej inklajn ta' kull qudusija, qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata minn rajħibata għal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġarad dil-ħaj, tali d-disċipli tijaw u qal ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem dem li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru. Nistennew. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħaj. Intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-benefatturi mejtin ta' das santwarju. Ftakar fl-Eżistana mejtin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk hawn Ġesu. Għal min jemmen hawnhekk hawn Ġesu. Nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull dejn. Atina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnuk u mħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-Apostli inħallilkom sliem nagħtikom sliem tiegħek tħarix lejn dnubietna. Ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek miġbura f'dawn il-familji. Għatija sliem, għatija l-għaqda li inti trid fija. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin, issa li sar il-qsim tal-ħobs ngħidu ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet. Ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet. Ħenna għalina. Dan hu Ġesu, il-ħaruf Talla li jneħħi l-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf mulej. Ma nistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħek. Ejt kelma waħda u ruħi kun il-fejn.
taqarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nagħli għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-qarbin, nirċevik spiritwalment b'din it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninfiret minnek. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa fiskiet ta' qalbna. Roddu ħar l-Alla dit qarbina u dil-qudis.
Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej, bis-sagramenti li tajtna, tagħmilna għaqda waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu t-tiba tiegħek. Insiru nixbħuh f'did-dinja. Ħalli naslu flejna tas-sema bi Kristu Sidna. Għamilna ħaġa sabiħa ħafna. Qasamna l-Ewkaristija ma wkoll ġejna fid-dar ta' Marija. Walek fl-aħħar tal-Qudiesa ejjew nitolbu għal xulxin. Ħafna nies jgħidulna Fader itlob għalina. Oħran ma jgħidulniex, u allura iktar iridu nitolbu għalihom. Ħafna qalu il-grazzja u rridu nirringrazzjaw lill-Madonna magħhom. Imma għandna ħafna li ma qalowx il-grazzja u rridu nitolbu għalihom. Walek min irid minnkom fl-aħħar tal-Qudiesa se ngħidu 3 Ave Marijiet. Mhux bil-fors toqgħodu, imma l-Madonna talbet mhux li noqogħdu biss, imma li ngħiduhom u nxerduhom u ngħidu l-kulħadd biex jgħidhom 3 Ave Marijiet. U mbagħad wara l-Qudiesa tistgħu iddaħħlu t-tfal, dawk li qed iġorru tarbija, dawk li jridu jippreżentaw tarbija, dawk li qegħdin hawn minħabba l-Mart, nidħlu fil-kappella hemmhekk u nagħmlu ftit mumenti ta' talb speċjali f'dan il-ġuble. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja Marija, il-mulejnija, il-bekil fost il-nisa, il-żira fil-frott għal-ġuftija Ġesu. Ejjew nsellmula flimkien. Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.